Il-tabib Robert Kuxkieri, ir-raġel tat-tifla tal-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina, ingħata kariga fil-Ministeru tas-Saħħa bħala Designate Consultant Surgeon mingħajr ma kien jikkwalifika liha. Tant li wara xahar xhur il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku ħassret il-ħatra tiegħu. One News staqsar il-Ministru Dolores Cristina jekk hix komda b'dal każ. Iva, inħossni komda ħafna. L-ewwel nett involviment huwa tal-raġel tat-tifla tiegħi. Dan mhux l-unika każ li fih membri tal-familja ta' Dolores Cristina kienu involuti f'kontroversji f'karigi li jkunu qed jokkupaw. Il-Ministru tal-Edukazzjoni iddefendiet lil Bin Alessandro li ngħata kariga fl-uffiċċju tal-Prim Ministru anke jekk ftit ta' żmien qabel kien manager ta' programm edukattiv li kien sospiż mill-Kummissjoni Ewropea minħabba tmexxija ħażina. Sa dan it-tant, dwar il-każ li fih hemm involut ir-raġel tat-tifla tagħha, minkejja il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku sabet li ma kienx jikkwalifika l-kariga li jingħata, Dolores Cristina qed tgħid li mhux qed isir l-ebda inġustizzja. Skużani, mhux qed isir l-ebda inġustizzja, dik inti tgħid. Sabiex tabib jikkwalifika l-kariga li jingħata t-tabib Robert Kuxkieri, ir-raġel ta' bint il-Ministru tal-Edukazzjoni, irid ikun ilu fuq reġistru speċjalizzat għal mill-anqas sentejn, iżda tabib Kuxkieri kien ilu biss 3 xhur. Minkejja dan xorta waħda ntażel huwa anke jekk hemm tobba li l-hom fuq dar reġistru għal 20 sena sħaħ.